3 rapporti dwar każi ta' vjolenza domestika u sentenza tal-qorti tal-maġistrati jidher li ma kinux biżejjed biex fil-każ ta' Sylvana Muscat ikun hemm referenza għal xi wieħed mid-diversi programmi ta' għajnuna illi joffru aġenziji soċjali f'pajjiżna. One News jista' jikkonferma li fil-każ tal-vittma tal-qtil illi sar magħruf nhar il-ħamis, l-aġenziji li joffru l-għajnuna f'każi ta' vjolenza ma kellhom ebda talba għall-għajnuna lill-vittma. Fil-waqt li lanqas kien hemm xi referenza biex ir-raġel li huwa suspettat li wettaq il-qtil jingħata wieħed mis-servizzi għall-irġiel b'imġieba aggressiva, minkejja li ammetta dan quddiem il-qorti. Fit-tlieta ta' frar, Ħamid Nureddin ammetta fil-qorti li ta' fastidju lil martu, li jeddida u li jagħmel ħsara fuq proprjetà tagħha. Għal dawn l-akkużi weħel 6 xhur ħabs sospiżi għal sentejn. Jidher li l-koppja kienu għaddejjin minn żmien fejn kienu qegħdin jinfirdu bir-raġel ikun aggressiv fl-imġiba tiegħu għal aktar minn darba. Kien għalhekk li meta l-ħamis Sylvana Muscat instabet mejta fl-appartament tagħha, l-ewwel suspetti daru fuqu. Suspetti li komplew jissaħħu wara li sar magħruf li kien telaq lejn Bergamo b'titjira tar-Ryanair. Intant One News huwa marraf ukoll li l-awtopsja li saret tul il-jum tal-ġimgħa ikkonfermat li kien hemm 5 daqqiet ta' sikkina fin-naħa ta' fuq ta' ġisem il-mara, 2 fuq quddiem u 3 fuq wara. Fl-istess ħin il-pulizija s-sokta u bl-investigazzjonijiet tagħhom.